Minkejja l-aħħar fost sensiela ta' skandli marbuta mal-iskema tal-beħ tal-passaporti, il-gvern għadu ma jridx jgħid meta se jissospendi din l-iskema li qed tħammar wiċċ pajjiżna. Dwar dan Net News taqsal il-Ministru Konrad Mizzi magħrufa relazzjoni tiegħu viċin il-Prim Ministru Joseph Muscat. Iżda viżibilment skomdu u nervuż quddiem din is-sitwazzjoni imbarazzanti, Konrad Mizzi repeta l-kantalina tal-gvern dwar kemm din l-iskema suppost għamlet ġid lil pajjiż. Kapaċi bħala membru tal-Kabinett tagħtina ġurnata meta tkun sospiża l-iskema tal-passaporti. Tajt infakrek li l-iskema tal-passaporti bis-saħħa tagħha daħħalna miljuni kbar għall-pajjiż. Ironikament fost is-setturi li suppost gawdew minn din l-iskema u semma l-housing minkejja li f'dawn is-6 snin ta' gvern laburista bqajna ma rajniex imqar appartament wieħed ġdid ta' housing soċjali jinbena. Semma wkoll l-ambjent iżda dawwar id-diskors malajr li ma jmurx ikun mistoqsi dwar l-isfreġu li l-gvern li jagħmel parti minnu qed jagħmel fl-ambjent ta' madwarna. Il-Ministru Mizzi ġibejn ħaltejn biex jgħid jekk jaħsibx li hemm min għandu jerfa' responsabilità politika fih dan il-gvern jew allura jekk il-kumpanija legali involuta f'dan l-iskandlu hijiex qed tikdeb. U taħseb li għandu xatt jerfa' responsabilità politika wara dak li ħareġ? Jien sa fejna fien diġà kien hemm ċaħda assoluta minn ħada l-gvern. Iġi gidbu taħseb tal-kumpanija legali? Jiena li qed ngħidlek huwa li l-gvern diġà ħareġ kien ċar ħafna, ċaħat dawk l-allegazzjonijiet. U mistoqsi jekk allura minkejja dawn l-iskandli u l-kontroversi kollha li ġabet magħha din l-iskema għandix tibqa' għaddejja qisu qatt ma ġara xejn, Konrad Mizzi reġa' rrepeta l-ġid li din l-iskema suppost ġabet magħha.